Konkluż b'mod definittiv ix-xiri tas-sede tal-banda 12th May f'Ħażebbuġ b'investiment ta' €745,000. B'hekk telgħu għal 12 in-numru ta' sede ta' soċjetajiet mużikali li l-Gvern ikkonkluda l-proċess ta' xiri tagħhom bis-soċjetajiet issa obbligati ħallsu kera favur il-Gvern. Dawn it-12 soċjetà kollha kienu f'riskju serju ta' żgumbrament minħabba s-sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. L-investiment tal-Gvern fihom biex xtrom laħħaq 19 miljun euro. Il-President tas-soċjetà, in-Nutar Marjella Mizzi, fakret il-memorja tal-fundatur Filippo Grek li kien bena l-post hu stess b'tali mod li tkompli mad-dar tiegħu. Hija qalet li din hija ġurnata storika u li jħarsu l-qudiem biex huma bħala inkwilini ikomplu jagħtu s-sem tagħhom fis-soċjetà. Sal-lum fuq parti mis-sede tagħna konna nħallsu l-kera lill-familja Grek li huma s-suċċessuri tal-fundatur tagħna Filippo Grek. Issa sit il-kera sar il-Gvern, jiġifieri se jinbidlu ftit anke bħala relazzjonijiet. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li s-soċjetajiet mużikali fl-ibliet u l-irħula għandhom ir-rwol kruċjali fit-trawwim tal-iżvilupp kulturali u l-progress soċjali fost il-familji. U qal li ħafna drabi il-persuni attivisti fih dan is-soċjetajiet mużikali jixprunaw l-inizjattivi li jippromovu l-arti, l-edukazzjoni, il-konservazzjoni ambjentali u l-ġid soċjali fid-diversi komunitajiet. Qal li għalhekk kien essenzjali li jittieħdu miżuri proattivi biex ikunu protetti il-każini tas-soċjetajiet mużikali.